Matul il-jum tal-ġimgħa aktar persuni marru ċentru Nazzjonali Laburista biex hemmhekk ħallu messaġġ fil-ktieb tal-kondoljanzi għal mewt tal-eks Prim Ministru u eks mesċej tal-Partit Laburista l Peri Domintov. Fost l-ambaxxaturi li firmaw l-ktieb kien l-ambaxxatur Spanjol, Olandis, austriak, Russu, grek, libjan, dak tunezin, palestinjan u dak ġermaniż, kif ukoll l-ambasċatriċi Amerikana Gina Mbercrombi u Stanley fisem il-President Amerikan Barack Obama. Mar kol il-Segretarju ġenerali tal-Assembleja Parlamentari tal-Mediterran, Sergio Piazzi. Dinitarju johra li jiffirmaw l-ktib tal-kondoljanzi fissijat li għaddew kienu l-ambasġaturi tal-Panama, tal-Eġittu, il-Kommissarju Woli Inglis u l-Kommissarju Oli Australjane. Maħħom ina għadu rappresentant fissem il Apostoliku Tommaso Caputo, il-Konsli ta' Franza, il-Kuwait, il-Turkija l-imam Muhammad Al-Sadi. Al-ħabta ta' 9.90 fil-ħodu wasal il-Prim-Ministru u l-Kap -il -il tal-Partit Nazjonalista Lorenz Gonzi, akkumpanjat minn Martu Kate Gonzi u Mas-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazjonalista Pawlu Borċo Oliver. Wara li jiffirmaw il-ktieb il-mexej laburista ir ringrazja l prim Ministru u l istaff tiegħu tal-kollaborazzjoni u l il-litom fl-organizzazzjoni tal korteo u tal-funeral statali. Għalli il-Partit Laburista japprezza dan il-ġest ta' dinjita kbira. Wara nofsinar imbagħad iffirma il-ktieb tal-kondoljanzi id-Deputat Ministru Ċinis għall-affarijiet Baranine. Dan l-istazzjon tkellem mawħut mill-persuni dwar xiftakru mill-peri Domintov.

Niftakru soħu, oh, eh, ħassajtu għafna. Il-perita u għawet n-nektar, bħet ta' kanta' maruf, l-istoria, ġifiri, u għek kanta' tħares lej l-istoria tijaw, għek is-ċertu ispirazzjoni u għek l-ħolmat jgħaj n-iġtij għek n-sir n-sir palu. Għalija, d ġitrajna ġifiri. Dan huwa Frankija Bela, ħabib personali tal-perit li b'emozzjoni kbira niżel ftit kelmiet fuq il-ktieb tal-kondoljanzi. Kien il-persuna li akkumpanja lil perit Mintof meta mar iżur il president Eġizzjan Abdul Nasser. Anke minna Nasser, affarijiet ħatma jafu, nishtieq najdu, nishtieq najd kem kien għalbu tajba, Anka unions ħallew il-marka tagħhom fuq il-ktieb tal-kondoljanzi fosthom il, tal il general Workers Union, il-UHM u l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Iżviluppaturi l-MDA.